Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi nhar it-tnejn 4 ta' Frar spjega l-wegħda li qed issir mill-Partit Nazzjonalista dwar il-mediċini out of stock, fejn ħareġ b'mod ċar li l-pazjenti se jkunu qed jirċievu kumpens skont il-valur li jkun ġie lill-Gvern u mhux skont il-prezz li jkunu xtraw il-mediċina huma mill-privat. U allura qegħdin ngħidu li min jixtri min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata, aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Mhux il-valur li jkun qed iħallas l-ispiżjar, il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Ġimgħa wara li saret din id-dikjarazzjoni, il-Ministru Joe Cassar ikkonferma li din hija l-verżjoni l-korretta. Hija korretta din l-istatement? Korretta, ma qalx kif issir is-sistema, ma hija korretta. Din il-konferma tal-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ħarġet f'jum li fih il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u anke l-Prim Ministru nnifsu komplew jagħtu verżjonijiet konfliġenti u konfużi dwar din il-wegħda elettorali. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi f'konferenza tal-aħbarijiet qal li hija biss xi ħaġa marġinali jekk humiex il-pazjenti li se jirċievu l-kumpens jew jekk inkella u se jkunu l-ispiżjara. Id-differenza qiegħu fil-programm elettorali aħna qegħdin ngħidu illi nirrifondu lill-pazjent. Issa jekk nirrifondux il-pazjent jew nirrifondux l-ispiżjari xi ħaġa li wieħed jiddiskuti li l-ment rifondi huwa marġinali. Ftit aktar minn 3 sigħat wara l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil reġa' qal li se jkunu l-pazjenti li se jirċievu l-kumpens waqt li żied li d-dettalji l-oħra jsiru magħrufa la darba l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-Gvern. Min jiġi f'dik is-sitwazzjoni u jkollu bżonn il-mediċina urġenti u ma jistax jistenna sakemm terġa' tkun in stock, allura ikun jista' joħodha, jixtriha u jingħata il-kumpens lura. Id-dettalji ta' kif din isir naturalment wieħed jarhom fil-fażi tal-implementazzjoni tal-proposta. Spikkaw ukoll id-dikjarazzjonijiet konfliġenti dwar il-konsultazzjoni mal-ispiżjara dwar din il-wegħda b'Simon Busuttil jgħid li ma jiftakarx jekk tkellmux magħhom waqt li Joe Cassar jgħid li l-konsultazzjoni ssir wara l-elezzjoni ġenerali. Dwar il-Kamra tal-Ispiżjara aħna matul din l-aħħar sena iltqajna ma' bosta għaqdiet ma niftakarx bil-memorja jekk din tkellimniex magħhom. Jiġifieri biex nifhem sew, s'issa ma kienx hemm diskussjonijiet mal-Kamra tal-Ispiżjara fuq din il-wegħda li hemm fil-programm elettorali. Ħanerġa' ngħid, dan huwa programm elettorali. Aħna fil-programm elettorali qed inwedu x'nistgħu nagħmlu. Għal kull ħaġa li aħna wedna fil-programm elettorali li għadda għamilniha dejjem diskussjoni u hekk ħanibqgħu nagħmlu.